Inġbarna fl-imkien dal-għodu biex niċċelebraw it-tluħ ta' Marija fis-sema, dejn l-aħħar mixja tagħha. Li hija l-aħħar mixja tagħna wkoll. Però kieku jkollna nqalbu fil-Vanġeli nindunaw illi hemm almenu 6 mixjiet oħra illi għamlet Marija. U kienu dawn is-6 mixjiet ta' qabel illi wasluha biex tagħmel l-aħħar mixja. It-tluħ tagħha fih dan il-missier, fih dan it-Trinità. Għadna kif smajna fil-Vanġelu illi f'dawk il-jiem Marija qamet u marret ħaffef lejn il-għoljiet. Mela diġà għandna rakkont tal-ewwel mixja. Marija qamet u marret ħaffef lejn il-għoljiet. Imma qabel ma telqet Marija ġrat xi ħaġa importanti ħafna. U jekk ma tiġrejx dejn fil-ħajja tagħna, il-mixjiet tagħna, il-mixjiet ta' ħajjitna ma jistgħux ikunu bħal tagħha. Il-mixjiet tagħna ikunu dgħajfejn, jaslu nofs triq, ma jaslux fid-destinazzjoni. X'ġara qabel ma Marija bdiet l-ewwel mixja tagħha? Kellima l-anġlu. Tgħidu li aħna mhux se jkellemna l-ebda anġlu, le, Alla ħares, għax kieku ninkwetaw, kieku jiġi xi ħadd jgħid jisma' kellemni anġlu. Imma aħna għandna l-okkażjoni li nisimgħu il-kelma t'Alla. U hija din il-kelma t'Alla li lil Marija imbuttata biex tqum. Kien dan l-anġlu li qalilha isma' qaribtek Elisabetta fix-xjuħita se tnissel u jkollha iben. Kienet dik il-kelma li lil Marija stimulata, imbuttata biex tqum u tmur għand qaribta. L-ewwel mixja li tagħmel Marija tkun biex tgħin lill-proxmu tagħha. L-ewwel mixja li għandu l-bniedem qudiemu hija lejn l-ieħor lejn l-oħra. Lejn xulxejn hija l-mixja li lilna ġibna f'sitwazzjoni jew li nidħlu f'kompetizzjoni, jew li ngħiru għal xulxejn, jew li nobodu lil xulxejn, jew inkella li ngħinu lil xulxejn, li nħobbu lil xulxejn. Żgur li fl-ewwel mixja tagħha Marija, mixja li aħna wkoll msejħin nagħmlu fil-ħajja tagħna, ma marritx għand Elisabetta biex tara jekk l-amara ta' Elisabetta kienx tad-ditta jew kienx tal-aħħar mudell jew le. Ma marritx għand Elisabetta li kienet anzjana u ikbar minna biex tistaqsija u tgħidilha jekk ħallit xi ħaġa fit-testament. Ma marritx għand Elisabetta b'xi interess jew b'xi intenzjoni egoistika, le. Marija marret għand Elisabetta sempliċement biex tħobba għax kienet il-qariba tagħha. Sempliċement għax aħna ma nistgħux ngħixu waħedna, għandna bżonn xulxejn. Mela l-ewwel mixja ta' Marija kienet il-mixja lejn il-qariba tagħha, il-mixja lejn il-proxmu tagħha, il-mixja lejn persuna illi marret għandha biex tħobba u biex taqdija. It-tieni mixja ta' Marija kif nafuha fil-Vanġelu kienet il-mixja tagħha minn Nazaret għal Betlem. U x'marret tagħmel Betlem? Tgħidu li marret twellet lil Ġesu, le. Qabel ma marret twellet lil Ġesu, Marija marret Betlem biex tobdi il-liġi tal-Istat. Marija imxiet dik il-mixja kollha biex twettaq l-obbligu u d-dmejr ċivili tagħha biex jinkitbu fiċ-ċensiment. U anki hawn hija mixja li aħna l-kol kemm aħna msejħin biex nagħmlu fil-ħajja tagħna. Hija mixja li forsi drajna nimxu nofs triq, jew nimxuha kif jaqblilna, jew induru magħha skont l-interessi tagħna. Il-liġi tal-Istat, il-liġijiet tax-xogħol, il-liġijiet tat-taxxa, il-liġijiet tal-konvivenza sempliċi ta' fejn nipparkja, kif nipparkja, fejn insuq, kif insuq. Il-liġijiet kollha tal-Istat, il-liġijiet ċivili li qegħdin hemm sempliċement biex jenuna lilna l-kol kemm aħna ngħixu flimkien f'serenità, fil-paċi. Tismaħħa sekwejt il-kelma għax hawn kulħadd jagħmel li jrid. Imma minnu dan il-kulħadd li jagħmel li jrid? Huwa jien.
jien li nagħmel li rrid. Huwa jien, aħna li nagħmlu li rridu. Marija u Giuseppe jimxu dik il-mixja kollha madwar 80 kilometru biex jitilgħu mixja telgħu wkoll dik kienet biex jitilgħu minn Nazaret għal Ġerusalem ħalli jobdu għal Betlem biex jobdu lill-Imperatur, biex jobdu l-liġi taċ-ċensiment. It-tielet mixja li tagħmel Marija minn l-ewwel mixja kienet lejn il-proxmu. It-tieni mixja ċivili, mixja ta' ċiviltà, mixja biex tobdi l-liġi tal-istat. It-tielet mixja li tagħmel Marija. U li aħna msejħin nagħmlu hija l-mixja li twassala sat-Tempju ta' Ġerusalem biex tippreżenta lil Ġesu, biex tobdi twettaq il-liġi ta' Alla. U anki hawn jekk il-liġi tal-istat li qiegħed ma' ġembna, qiegħed magħna, li jarana, b'xi mod jikkontrollana, b'xi mod kompjuter, pulizija u x'inhu, jekk dik il-liġi nippruvaw nduru magħha, aħseb wara l-liġi tal-Alla x'aħna nagħmlula. Alla li lilna jħallina f'libertà assoluta. Alla li lilna qatt ma jiġi jippunta subajh lejna biex jiġġudikana u jikkundannana. Marija titla' Ġerusalem biex tippreżenta lil Ġesu fit-Tempju flimkien ma' Giuseppe, tagħmel din il-mixja kollha lejn it-Tempju ta' Ġerusalem biex twettaq ir-rejt tal-purifikazzjoni mitlub mill-liġi wara 40 ġurnata mit-twelid ta' bina. Imma ma kienit sempliċement din l-unika liġi, l-unika regola, l-unika kelma tal-Alla li Marija kienet tipprova twettaq f'ħajjitha. Ibqgħu ċerti li Marija kienet titlob 3 darbiet kuljum bħal kulludi fidejl, bħal kulludi li jemmen. Ibqgħu ċerti li Marija, Giuseppe u Ġesu kienu jħarsu x-Xabat, kienu jħarsu s-Sibt, kienu jħarsu aħna l-jum il-ħadd, kienu jħarsuh mhux sempliċement billi jmorru l-Knisja, billi jmorru jitolbu, billi anki dej kienu jmorru s-sinagoga s-Sibt, imma wkoll billi jistrieħu, kważi l-lum saret ħafna iktar minn qabel bżonn juża il-liġi tal-mistrieħ. Għalfejn taħsbu li dan l-istress kollu madwarna? Għalfejn taħsbu li dawn il-pilloli u din il-mediċina kollha neċessarja biex inkampaw, biex ngħixu? Għalfejn taħsbu? Jista' jkun li jonqosna l-ħin tal-mistrieħ, jista' jkun li din il-liġi, din ir-regola tal-mistrieħ aħna m'għadniex nosservawha, m'għadniex nobduha. Tgħidu li ma nsifrux 15-il ġurnata fis-sena, ma nsifrux forsi 3 darbiet, 4 darbiet, imma jistax ikun li l-ġisem tagħna u l-moħħ tagħna għandhom ritmu ieħor, ritmu li għandu bżonn ta' ftit mistrieħ kull ftit żmien, mhux ħafna mistrieħ kull ħafna żmien. Jistax ikun li għandna dan ir-ritmu, għandu dan ir-ritmu l-ġisem tagħna li aħna rridu nirrispettawh biex inkunu nirrispettaw mhux biss il-liġi tal-Alla u l-kelma tal-Alla, imma lilna nfusna, ir-ritmu ta' ġisimna. U allura Marija f'din it-tielet mixja tobdi il-kelma tal-Alla, tobdi l-liġi tal-Alla. Imbagħad tagħmel mixja oħra Marija, ir-raba mixja tagħha. U din id-darba mhux tobdi l-liġi tal-istat, imma taħrab mill-istat, il-ħarba tagħha u ta' Giuseppe lejn l-Eġittu. Taħrab mill-għaliex għax l-istat ivvinta liġi qerrida tal-mewt, qerrida tal-ħajja. L-istat ivvinta liġi kontra l-bniedem, u għaw Marija x'tagħmel? Marija taħrab. Imma ma tħallatx il-liġijiet tajbejn tal-istat tobdihom. Dawk li huma ħżiena, imma maħżina mhux għax fettilaj, u maħżina skont il-valuri ta' missirijieta, skont it-toraħ, skont il-kelma ta' Alla. U dawk li huma ħżiena Marija taħrabhom. Tiddefendi l-ħajja ta' bina tarbija. Tiddefendi l-ħajja tal-familja tagħha. Tagħmel li tista' biex Giuseppe u bina ikunu imħarsa jekk mhux mill-istat, allura jsibu l-modi tagħhom kif jiddefendu lilhom infushom. U taħrab Marija għal żmien lejn l-Eġittu flimkien ma' Giuseppe u Ġesu. U aħna wkoll għandna obbligu dmejr ta' din il-mixja. Ma nħaltux l-affarijiet flimkien u ma l-valuri tal-fidi li għandhom imexxuna, għandhom ikunu il-kewba
li lilna turina triq, mhux l-opinjoni tagħna, mhux kif naħsibha jien. Jekk għandek dubju approfondixxi, jekk għandek dubju jekk m'għandekx ċertezzi staqsi, rifletti, studja, idħol fil-fond biex almenu jkollok idea, jkollok orjentament ta' x'inhu l-aħjar għax mhux l-aħjar. Imbagħad Marija tagħmel mixja oħra. Il-ħames waħda ikollha titlaq terġa' ma' triq jew sejra lura lejn Nażaret u terġa' tmur Ġerusalemm tfittex lil-bina. Terġa' tmur Ġerusalemm wara li kienet telet kif jgħidilna l-Vanġelu meta kellu 12 sena għal bar mitzva biex jagħmel ir-rejt li dan iż-żagħżugħ dan l-adolescenti jagħmlu bar mitzva, iben bar il-liġi mitzva, għax issa jaf il-liġi, issa studja l-liġi, issa obbligat ta' 12 sena jibda jobdi l-liġi, Marija terġa' tmur tfittex lil Ġesu. U hawnhekk għaw il-mixja tagħna, il-mixja ta' ħafna minna, il-mixja tal-familji, il-mixja ta' ħafna missirijiet u ommijiet li jagħmlu kull ma jistgħu biex jedukaw lil uliedhom. Dak li jagħmlu Marija u Ġuseppi, ħadu lil bilhom Ġesu biex jiffurmawh, biex jedukawh. Ma kellhomx il-karozzi li għandna aħna, kellhom forsi l-ħmara. Imma kemm il-darba l-karozza tiegħek, il-ħmara tiegħek titlaq minn ħdejn il-bib tad-dar tiegħek biex twassal lil-libnek jew il-bintek l-hawn u l-hemm għall-formazzjoni tiegħu. Kemm il-darba tiġri matul il-ġimgħa. Kemm il-darba int bħal Marija u Ġuseppi ikollok tieħu lil-libnek jew lil-bintek biex ikomplu jiffurmaw ruhom u jsiru ċittadini onesti u insara awtentiċi. Ma ninsewx il-formazzjoni nisranija. Tajjeb li t-tfal tagħna jikbru u jimmaturaw intellettwalment, ikunu intelligenti, ikollhom ġob tajjeb, professjoni li tixirqilhom. Tajjeb li jmorru l-università, allura jmorru l-privat, iva hemm bżonn jaħtieġa. Imma waħda mhix biżżejjed. Għandna bżonn ta' nies iffurmati fil-kuxjenza. Għandna bżonn ta' nies iffurmati fir-relazzjoni tagħhom ma' Alla. Kienet importanti għal Marija u Ġuseppi dik il-mixja lejn Ġerusalemm illi permezz tagħha li t-tifla tagħhom, li t-tifel tagħhom Ġesu għamluh bar mitzva u dan il-liġi hawnhekk hawn tfal u subien. Li huma wkoll irċevew l-ewwel qarbina, irċevew is-sagrament tal-Grisma. Din il-mixja li jagħmlu Marija u Ġuseppi u li jagħmlu l-familji tagħkom, l-istess mixja biex jiffurmawkom mhux biss bħala bnedmin, mhux biss minn barra fiżikament importanti, imma fuq kollox fil-qalb spiritwalment. Ejjew ma ninsewx dan l-aspett importanti tal-formazzjoni, għax f'dawn l-aħħar snin qegħdin nagħtu ħafna l-ġemp. L-ewwel jiġi kollox jiġi, imbagħad id-dottrina. L-ewwel jiġi kollox, imbagħad il-katekismu, u dan mhux biss tfal, imma anki għalina. L-ewwel għandna ħin għal kollox, imbagħad forsi jekk jibqa', però qegħdin diġà nduqu il-konsegwenzi ta' soċjetà mingħajr Alla. Diġà qegħdin inmissu, diġà qegħdin naraw bajnejna, nisimgħu bidnejna u nħossu x'jiġifieri meta s-soċjetà tħalli lil Alla. Meta s-soċjetà tħalli lil Alla l-imbierek x'ikun qiegħed jiġri. Dak li qalulna l-filosofi tas-seklu ieħor, Nietzsche, Camus, għalulna li l-Alla rridu nwarbuh, m'għandniex bżonnu iktar. Għaliex? Għax issa l-bniedem huwa Alla. Imma meta għamlu hekk ġara, il-bnedmin kollha saru Allat. U intom tafu x'jiġri meta kulħadd iħossu Alla. Araw x'jiġri ġo familja. Meta r-raġel iħossu l-Alla tal-familja u l-mara tħossa l-Alla tal-familja, x'jiġri? Ġlieda bejn l-Allat. U nibdew ngħidu għax kulħadd għandu Alla lih, veru kulħadd għandu Alla lih. Għax jekk Alla l-imbierek m'għadniex nafu min hu, m'għadniex niffurmaw l-żgħar tagħna fir-relazzjoni tagħhom miegħu, allura bil-forsi kulħadd jifforma u jivvinta f'moħħu Alla għalih. Allura din il-mixja ta' Marija l-ħames waħda kienet il-mixja tal-familja, il-mixja tal-formazzjoni vera, il-mixja li tfittex dak li essenzjali għal bina Ġesu. Il-mixja li tallimna lilna li t-tfal ma jistgħux jikbru waħedhom, it-tfal mhumiex qsari.
it-tfal mhumiex siġar, anke s-siġar saret ittieħu ħsiebhom. Aħseb wara t-tfal tagħna. Ħafna drabi t-tfal tagħna bdejna niddelegawhom, nagħtuhom il dak jew lil dik, jew il dak il-grupp jew dak il-grupp ieħor. U aħna nitbedu minnhom. Ma jagħmilx tajjeb la lilhom u lanqas lilna, la lilhom u lanqas lilna. L-aħħar mixja, is-sitt mixja li tagħmel Marija. Hija l-mixja li jirrakkuntalna l-Vanġelu ta' San Ġwan u li nsibuha fit-tradizzjoni tal-Knisja fil-Via Sagra. Il-mixja lejn il-Kalvarju. Il-mixja li l-kol kemm aħna b'xi mod jew bieħor rridu nagħmlu. Id-tbatija tagħmel parti essenzjali minn ħajjitna. U Alla ħares xi ħadd minna jitwielet, jifforma ruħu jikber blidija li d-tbatija m'għandix tkun parti mill-ħajja. Tgħiduli allura tistedina bidejk, allura ġiba bidejk, allura ma teħlix minna le mhux qed ngħid hekk. Imma jien qiegħed ngħid li minkejja li nippruvaw nagħmlu kull ma nistgħu biex neħilsu bid-tbatija, biex innaqsuha biex inċekkluha dejn, ma nistgħux neliminawha, ma nistgħux nevitawha mill-ħajja. U jekk aħna nitilqu blidija li fil-ħajja tagħna m'għandux ikun hemm tbatija, ħanagħmlu ħajjitna kollha imbagħtu. Ħajjitna kollha stressjati, jekk mhux depressi. Marija timxej din il-mixja ta' tbatija ma' bina. Aħna qegħdin infaħruha lil Marija. Aħna ngħidulha kemm inti kbira, kemm inti sabiħa. Aħna ngħidulha inti inkurunata mit-Trinità imqazza, imma dawn il-mixjiet tagħha li wasluha biex tkun dak li hi, dawn ninsewhom. Ninsewhom u ninsew li Marija mhijiex il fuq mill-art, Marija mhijiex soprannaturali b'tali mod illi aħna ma nistgħux nassoċjaw nidentifikaw ruħna magħha. Marija hija mara tad-dew il-laħam bħalna. Marija bħalek u dak li għamlet hi imsejjaħ nagħmlu jien tagħmlu int. U għalhekk iċ-ċelebrazzjoni ta' din il-festa. Biex aħna nħarsu lejn il-ħajja ta' din il-mara kbira fis-sempliċità u fl-umiltà tagħha u nippruvaw nimitawha. Hekk imbagħad bħala aħna nistgħu mhux biss nagħmlu l-ġejt f'din id-dinja, mhux biss inħallu marka f'din id-dinja ta' mħabba, nibqgħu ngħixu fl-imħabba fil-ġenerożità tagħna hawn f'din id-dinja, imma fl-aħħar mill-aħħar immorru biex insibu l-post veru tagħna fuq il-lemin tal-missier bħalma kienet hi. Il-mixja ta' tbatija ma nistgħux neliminawha, ma nistgħux nevitawha. U noqogħdu attenti għax jiena nibża li anke ħafna sforzi li qegħdin nagħmlu biex inqarbu l-mewt jew biex niddeċidu aħna meta tkun il-mewt ikunu ġejjin propju minn din l-illużjoni. Il-kelma illużjoni tfisser ħolma li nneħħu bil-mod il-mod titbatija minn ħajjitna xi ħaġa li ma tistax tkun. O Marija, atina int lilna l-koll li nimxu l-mixja tiegħek, imma tina wkoll li naqdu miegħek fis-sema wara li nħallu din id-dinja.